Fit-tmiem tal-leġislatura u 4 ġimgħat il-bogħod mid-data tal-elezzjoni ġenerali, Lorenz Gonzi qal li issa l-Partit Nazzjonalista jrid imur għand in-nies ħalli jkellimhom. Hemm bżonn immorru fid-djar u nitkellmu man-nies, niltaqgħu man-nies. Fi kliem Lorenz Gonzi, jekk il-Partit Nazzjonalista jmur għand in-nies, jerġa' jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Kuraġġ, iva t-tiġrija sal-barkun, iva let's go for it, iva we are going for it u qegħdin nagħmlu ħilitna biex dit tellieqa nirbħuha. Waqt l-istess laqgħa spikkaw serje ta' tajjir fil-konfront tal-Partit Laburista. Fosthom tal-Ministru Jason Azzopardi li sejjaħ lill-Partit Laburista ġurdien tal-imramma. Huwa veru l-każ tal-muntanja li ħoblot u weldet ġurdien tal-imramma. Min-naħa l-oħra Jason Azzopardi qal li l-Gvern Nazzjonalista kien gvern konsistenti li ma daħaqx bin-nies. Konsistenza, gvern li taf fejn int miegħu, mhux gvern illi jitħaq bik u gvern illi tista' tafda.